Mother Teresa kienet tgħidlek. What I can do, you cannot do. But what you can do, I cannot do. Together, let us do something beautiful for God. Dak li nista' nagħmel jien ma tistax tagħmlu inti. Dak li tista' tagħmel int ma nistax nagħmlu jiena. Imma flimkien ejn nagħmlu xi ħaġa sabiħa għal Alla. U dina qalet ili meta darba saqsejta, tena Mother, tena jiena taf kemm nirrispettak, imma kieku taf kemm inħossni ħażin meta nkun ħadejk. Għaliex Father għalli tos. Tara x'kull darba li nkun ħadejk nirrealizza kemm għadni l-bogħod milli nkun xi ftit bħalek. Father qalt li what I can do, you cannot do. But what you can do, I cannot do. Together, let us do something beautiful for God. U din taħtni ħafna paċi illi Alla ma jaħdimx blaqwa strument kif ħafna drabi nisimgħu il-prietki. Tkun strument tajjeb fidejn Alla bija. Jekk joqgħod tistenna strumenti tajbin. Mhux se blaqat. Imma Alla jaħdem b'kull persuna fl-individwalità tagħha. U r-raġuni mhux għax inti għandek dik il-kapaċità li jiena m'għandix, ukoll inti għandek kapaċitajiet li m'għandix, imma dik tirrifletti illi il-fatt illi l-imħabba tiegħek inti biss tista' tagħtiha u int ma tistax tagħti l-imħabba li nista' nagħti jien. Tadda xi diskors li qed ngħid, jien biss nista' ngħidu bħala tiegħi, oħrajn jistgħu jgħidu ħafna aħjar minni u ħafna aħjar minni, imma l-importanti mhux jekk hux aħjar jew għar, l-importanti li nkun jien, li jkun tiegħi. Għax jiena dik hija l-missjoni illi Alla tani meta ħalaqni bl-individwalità, bil-personalità, bit-talenti u bid-djufijiet tiegħi. Mela jien għandi xi ħaġa x'nagħti li hija unika, prezzjuża u li ħadd ma jista' jagħtiha. L-iktar ħaġa importanti hija li ma naħsibx għax jiena biss nista' nagħti dak li nista' nagħti. Mela tiegħi biss jott jew tiegħi l-aħjar għax aħna hekk nagħmlu l-bnedmin. Le, imma biex tiegħi jilħaq il-milja ta' żbuħija tiegħu irrid ikun maqut ma' tiegħek. Għax jiena nista' nagħmel ħaġa u inti tista' tagħmel oħra ma flimkien għalkemm qed nagħmlu xi ħaġa isbaħ għal Alla. Allura, iċ-ċokon huwa l-ħabib tagħna, mhux l-għadu tagħna. U aħna dejjem noħolmu bil-kbir biex naħarbu il-peace li nħobbu lil dak li hemm ġembla.